Hello, jiena Matteus Grasso minn A New Better Life u issa żmien Jannar nimmaġinak tibda taħseb u tewden kif ħatibda teħles minn dak ix-xaħam illi tiela jew li diġà tellajt. Fejn fil-fatt kif tkellimna ħafna min-nies biex anke forsi bħala konsolazzjoni ma tħosshomx waħdek itellaw average ta' bejn 3 u 7 kilos ta' xaħam fi żmien il-milied biss. Għax nibdew bl-staff parties minn Diċembru insomma u tafu biżżejjed kemm ix-xahar kollu ikun mimli minn dawn l-avvenimenti. Ma insomma issa l-passat għaddew miet. X'se nagħmlu minn issa l-qudiem? U nistħajlek tħares fil-mera u tajt tara kemm qed nara nitqawwejt minn zaqqi pereżempju jew idejja jew dak il-body part li inti partikolari dejjem qisu jkiddek. U ta' min naraw x'ħanibdew nagħmlu mela issa li l-2019 qiegħed magħna wkoll. U aħna biex ngħinukom tibdew A New Better Life qed nagħmlu dan il-programm prezz redikolu erġajna. Ir-raġuni hija waħda illi ma nixtiequx illi inti tmur tagħmel xi gym membership fejn tispiċċa fuq xi treadmill jew fuq xi stepper ma tkellem il-ħadd u wara ġurnata jew tnejn taqbiżlek u ma tmurx iktar. Di darba nixtiequk illi inti tibda minn programm illi fih ħajkun hemm coach u ġieli anke tnejn waqt sessions illi inti se tagħmel fejn ħajkun hemm grupp ta' nies miegħek, tajjeb, fejn minkejja li għandna limitu ħalli dak li jkun anke ikun hemm ċertu kontroll tas-session, xorta inti ħad tkun f'ambjent ta' grupp fejn tgħid kelma qabel tgħid kelma wara. U anke l-enerġija ta' dawk in-nies li qegħdin miegħek naturalment ħajjejnek biex anke inti dik l-istess session tagħmel aħjar. Nota bene, jekk forsi inti xi atleta qed tara dal-programm ma jgħodx għalik. Dal-programm huwa għal nies illi jixtiequ jibdew jitilfu x-xaħam u li jixtiequ li jibdew jittonjaw daqsxejn iktar milli forsi għandhom illum. Għaldaqstant dan il-programm huwa l-aktar għal beginners u nies illi forsi huma ejja ngħidu pass il quddiem minn beginner ukoll. Però l-maġġoranza tan-nies ikunu beginners forsi bħalek li qed tarana illi qatt ma ċaqlaqt, forsi għaddew ħafna snin minn meta l-aħħar li ċaqlaqt, etc. Dan il-programm ħajkun catered l-aktar għalik. Issa, xieġri f'dawn is-sessions? Mela dawn is-sessions ta' nofsija biss, inti ħad tkun qiegħda tuża ġismek kollu b'diversi metodi u b'sistemi differenti tajjeb fej taħt il-ħwit tal-coach jew coaches u għandna diversi coaches ħalli kulħadd anke jvarja l-istil, lan jibqa' illi tagħmel x'tagħmel apposta jkun biex nitilfu x-xaħam u biex nittonjaw. Ħajkun hemm average ta' madwar 5 u 6 sessions kuljum fejn anke ħajkollna bejn 3 u 4 sessions is-sibt u 2 sessions jew 3 għal ħadd minn fejn inti tagħżel. Ħalli nimraw dik l-iskuża illi forsi m'għandekx ħin jew m'għandek ċans. Għax jekk imqar tiġi 3 darbit fil-ġimgħa, avolja ħa nixtiequk tiġi aktar ta', imma jekk tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa tiġi biex tagħmel dawn il-group sessions nofsija intensivi, aħna nistgħu ngħidulek illi r-riżultati ħatibda tarhom, ħatibda tħosshom mhux biss minn dak inti kif tħossok minn ġewwa, però anke biżmien ħadda tarak anke il-ħwejjeġ joqogħdu aħjar, in-nies jikkumplementawk, eċetera, eċetera. Dawn huma stejjer illi nisimgħu ħafna fejn anke tistgħu titlu fuq il-Facebook page tagħna fejn anke ħataraw diversi stejjer, transformations, reviews ta' nies kif marru, eċetera, eċetera. Anyway, però x'tagħmlu d-darjott ukoll? Ħajkolkom pjanta ikel sempliċi illi kien diżinjat minn nutritionist gradwata illi daħ jgħidilkom anke x'se tiklu, kemm se tiklu u naturalment din l-istess nutritionist ħadkun qed tgħidilkom anke fuq Facebook group privat sigriet illi aħna għandna fejn intom apparti li turu għax intom tiklu hi tagħtikom il-feedback ta' x'tistgħu tirranġaw, x'tistgħu tippruvaw, eċetera, ħalli l-progress jibqa' għaddej ġurnata wara l-oħra. Mela, bħal kollox, wara l-avviżi tajbin, ikun hemm anke daqsxejn ta' avviż ħażin, jekk nistgħu ngħidu hekk, il-bad news hija illi dawn il-postijiet jintelgħu malajr issa li qegħdin immissu ma' Jannar bażikament ikun hawn ħafna panik, ħafna nies dal-programm jieħduh mill-ewwel, allura li nista' ngħidlek biss huwa l-importanti li timxi mal-instructions biex tibbukja postok f'dan il-programm għax inkella jista' jkun tard wisq. Jekk tallim xi ħaġa minn dan il-video, jekk temmen illi il-Facebook friends tiegħek jistgħu jitalmu xi ħaġa u jistgħu jagħmlu xi ħaġa, ħatolbok tagħmlu like jew love u tagħmlu share ukoll. Ħalli ngħinu kemm jista' jkun nies biex din id-darba dak li ħanibdew inżommuh. Nafu biżżejjed illi meta mmorru ġo gym jew meta mmorru dawn it-tip ta' postijiet fejn forsi ma tantx hemm support, ma tantx hemm nies li qed jgħinuni u ma tantx hemm nies jagħmluha miegħi tipikament niddejqu jew naqtaw qalbna malajr. Din id-darba l-2019 fejn hemm laqda hemm is-saħħa uża favorik. Niltaqgħu.